Lodwa tajba, nilqakom għal-Qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra l-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li tammar fina. Bibnik Ġesu Kristu sidna li Alla miegħek jgħixu jissantam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Adam għaraf lil martu Eva u din tqalet u wildet lil Kajin għax qalet ksibt bniedem bl-għajnuna tal-mulej. Mbagħad wildet lil ħu Abel. Abel kien raj in-naċ u Kajin ħaddim ir-raba'. Ġara wara xi żmien li Kajin għamel offerta mill-frott tal-art lil mulej u Abel offra wkoll hu mill-bikri tal-merħla tiegħu u mill-grass tagħhom. U l-mulej ħares lejn Abel u l-offerta tiegħu, imma lejn Kajin u lejn l-offerta tiegħu ma ħaris. U Kajin għalhekk saħan sewwa u wiċċu tqarras. U l-mulej qal lil Kajin, għala sħant u għala għadda strasek. Jaqgħu mhux minnu dak li jekk tagħmel it-tajjeb terfa' rasek, imma jekk ma tagħmilx it-tajjeb, id-dnub bħal xitan jissajja wara bibek. U hu xewqan għalik, imma inti tista' trażnu. U Kajin qal lil ħu Abel, ħammorru fir-raba'. U kif kienu fir-raba', Kajin għamal ħu Abel u qatlu. U l-mulej qal lil Kajin, fejn hu Abel? U wieġbu, ma nafx, jaqgħu jiena s-sista ħija. U l-mulej wieġbu, x'għamilt? Leħen id-dem ta' ħuk qiegħed jgħajjat li mill-art. U issa misħut int mill-art li fetħet fomma u laqat id-dem ta' ħuk minn idejk. Meta int taħdem l-art ma tagħtikx aktar ġida, int tibqa' tiġġerra maħrub l-ammula u fl-art. U Kajin qal lil-mulej, il-kastig tiegħi kbir wisq biex nerfgħu. Ara, inti kaċċejtni llum minn wiċċ l-art u jkolli ninħeba minn quddiem wiċċek u nibqa' niġġerra maħrub l-ammula u fuq l-art u kull min isibni joqtolni. U l-mulej wieġbu, mhux hekk, kull min joqtol lil Kajin iħallas 7 darbiet. U l-mulej għamel sinjal fuq Kajin biex kull min isibu ma joqtlux. U Adam għaraf lil martu u wildet tifel u semmitu Set għax qalet għax Alla tani nisel ieħor minn flok Abel li qatlu Kajin. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, għati lill-Alla sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Flimkien, għati lill-Alla sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Alla, il-mulej Alla tkellem u sejjaħ l-art minn fejn titla x-xemx sa fejn tinżel. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Flimkien, għati lill-Alla sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi,
int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Flimkien għati lill-Alla sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Kontra ħuk toqgħod paċ, kontra bin ommok tqassas. Dan int għamilt u jimbqajt siket. Forsi ħsibt li jiena bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu inqiegħed quddiemek. Flimkien għati lill-Alla sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien ġew il-Fariżej u bdew jħaqquha ma' Ġesu u biex iġarbuh talbuh sinjal mis-sema. U tniet tnejjida fih innifsu qal għalfejn irid sinjal dan in-nisel. Tassew ngħidilkom ebda sinjal ma jingħatalu dan in-nisel. U telaqhom. Reġa' tela' fuq id-dajsa u mar ix-xatt ieħor. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Talbuh sinjal mis-sema. Dan li naqraw fl-Evanġelju skont San Mark illum fuq il-Fariżej illi lil Ġesu talbuh sinjal mis-sema. Sa dawn kienu ilhom jaraw sinjali li għamel Ġesu. Fosthom pereżempju tant fejqan li għamel Ġesu. Ma ftit qabel, eżatt qabel dan ir-rakkont, hemm ir-rakkont ta' meta Ġesu għamel il-miraklu li bih tema 4,000 ruħ b7 ħobżiet u ftit ħutiet. Bidilhom għamilhom ikel biżżejjed għal dawk l-eluf, anzi kien baqa' ukoll iż-żejjed. Jekk dak ma kienx sinjal, x'sinjal iżjed trid? Imma dawn baqgħu jinsistu għal sinjal mis-sema. Forsi jridu xi ħaġa sensazzjonali, jridu li jkun hemm ħafna u ssir xi ħaġa mis-sema. Veru li l-mirakli li għamel Ġesu li kienu tant mirakli kbar u ma tant nies ma kienx jagħmilhom b'ħafna u b'ħafna storbju, anzi naqraw kultant li kien jgħidilhom ma jgħidux propju biex ma joħolqux din is-sensazzjoni. Imma il-problema ta' dawn ma kienitx is-sinjali imma kienet huma. Illa li huma dawn il-Fariżej kienu nies rashom jibsa u moħħhom magħluq u qalbhom magħluqa għal dak li jfisser Ġesu, għal dak li jgħid Ġesu, għal dak li jagħmel Ġesu. Jgħid inutli magħhom. Ma jaċċettawx, anzi jgħidu l-kontra. U jagħmel x'jagħmel għalihom ma jfisser xejn. U għalhekk dik kienet il-problema. Il-problema kienet mhux għax ma kienx hemm sinjali, imma għax huma ma ridux jaċċettaw is-sinjali li kien jagħmel Ġesu. U l-Evanġelju jgħid ħaġa importanti li meta dawn bdew jħaqquha ma' Ġesu u talbuh sinjal mis-sema, l-Evanġelju jgħid biex iġarbuh. L-istess kelma li naqraw fir-rakkont tat-tentazzjonijiet ta' Ġesu fid-deżert meta x-xitan ried iġarbu lil Ġesu. Għalhekk ma kienitx b'intenzjoni daqshekk tajba
imma rid propju kienet għaliex ma ridux jaċċettaw lil Ġesu. Sa x'għamel Ġesu? L-Evanġelju jgħid tniet tnejda isu xaba kważi għal issa daqshekk. U fil-fatt qalilhom ebda sinjal ma jingħatalu dan in-nisel u l-Evanġelju jgħid telaqhom tela' fuq id-dajsa mar ix-xatt ieħor. Min tilef minn dan kollu? Mhux Ġesu li tilef, tilfu huma u n-nies ta' hemm. Il għaliex kull fejn mar Ġesu għamel il-ġid, jekk mar mbagħad ix-xatt ieħor biex jagħmel il-ġid ix-xatt ieħor. Ma kienu huma illi tilfu meta Ġesu telaq. Dan il-Vanġelu qasir jagħtina lilna messaġġ importanti għal ħajja tagħna għaliex jgħinna biex narfu kemm jiswa li aħna jkollna moħħna miftuħ u qalbna miftuħa għall kelma ta' Alla. Il għaliex permezz ta' hekk aħna narfu mbagħad is-sinjali li jagħmel Alla fil-ħajja tagħna. Kultant jista' jiġrilna aħna illi niġru wara xi ħaġa sensazzjonali, wara xi sinjal li jagħmel Ma meta nagħmlu hekk jiġrilna li niġru wara dak li m'hemmx u ma narawx is-sinjali li hemm. Sinjal definittiv ta' Ġesu fil-ħajja tiegħu kien imbagħad il-qawmien tiegħu. Meta Ġesu rebaħ il-mewt qam għal ħajja ġdida. Dak hu s-sinjal definittiv li permezz tiegħu taqra mbagħad is-sinjali l-oħra li għamel f'ħajtu. U għalhekk illum nitolbu l-mulej lilna li għamilna xhieda tal-qawmien tiegħu nitolbuh biex l-ewwel nett aħna jkollna moħħna u qalbna miftuħa għall-kelma tiegħu. Biex permezz tal-kelma tiegħu jgħinna narfu s-sinjali fil-ħajja tagħna, s-sinjali tal-preżenza tiegħu u jgħinna wkoll nkunu tassew xhieda ta' Kristu irxoxt, xhieda ta' Kristu li huwa ħaj. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem narfu s-sinjali tal-preżenza tiegħek fil-ħajja tagħna u tgħinna ħalli nkollna qalbna miftuħa għall-kelma tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li huma għall-vittmi tat-terremot fit-Turkija, fis-Sirja, nitolbu għal dawk li għaddejjin minn tbatija minħabba dan id-diżastru u nitolbu għal dawk kollha wkoll li qegħdin jgħinu b'xi mod jew ieħor kemm fil-post kif ukoll postijiet oħra jipprovdu l-għajnuna li għandhom bżonn dawn il-vittmi tat-terremot. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fil-sptar, fil-sptarijiet Malta kif ukoll fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu wkoll mod speċjali anke għal dawk li qegħdin bħalissa fil-kura intensiva fl-ITU. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem inħarsu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna u tant postijiet oħra wkoll fejn hemm il-vjolenza, fejn hemm il-mibeda, fejn hemm ħafna vittmi wkoll. U nitolbu biex aħna nkunu dejjem strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum
u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem il-kull min jagħmel ir-rida tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwew xieraq. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nisqaru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawwiet. Qaddis tas-sewwint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mitluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsegrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin jiċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr bierek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi radlek il-ħajr bierek tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħi l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha bnek fdina u tal-qawmin u tl-glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis.
Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek mal-Verġin Qazza u mal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol Marti Glorjużi tiegħek u mal-Qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fil-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-Qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Anton, li Qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoq li l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt talik. Ilqa bit-tieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader Missier Ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-satna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba uħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi,
biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajjitna mulej bil-għaxqa tas-sema nitolbuk li dejjem nixtiequ dak li kelli bih ngħixu tas-sew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-Isifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Offru dan ir-Rożarju għal vittmi tat-terremot fit-Turkija u fis-Sirja kif ukoll dawk li b'xi mod ieħor qed jippruvaw jagħtu l-għajnuna sħiħa tagħhom dan id-diżastru. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u qaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarissa min-nar tal-infern. Ku ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħnatik ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Nissienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġana l-ewwel kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġana l-ewwel kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi.
Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarissa minnar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midinbin issew fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' der, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midimbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnissra minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Malla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida u nint lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Jarażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U m'għaddex Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Dewla ta' Bizani. Itlob għalina. Intom għaddessin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka kbiru Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.